Proġett b'sett ta' 4 tiqniepen ġodda u 2 oħra storiċi rrestawrati fil-Knisja ta' Ġesu fil-Belt Valletta ġie inawgurat mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo l-4 filgħaxija. Jirriżulta li ż-żewġ tiqniepen li sarilhom xogħol ta' restawr bl-appoġġ tal-Gvern ilhom jintużaw sa minn żmien l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan u issa nataw dera ġdida waqt li l-proġett flimkien ma' oħrajn kompla jġib din il-Knisja popolari anke mat-turisti fl-aħjar stat tagħha. One News tkellem ma' Kenneth Kawki, il-kampanologu li spjega l-proċess tar-restawr ta' dawn il-qniepen. Ħadna l-karatteristiċi tagħhom, il-karatteristiċi tal-vuċi li tissejjaħ l-idiosinkrasi, ġifieri il-karattru tal-leħen tagħhom x'inhu. U l-qniepen il-ġodda ġew iddisinjati tajjeb il-forma tagħhom u l-intunar tagħhom it-tqaxxir minn ġewwa speċifikament biex jirreplika dawn il-karatteristiċi fil-qniepen l-antiki però f'noti magħżula biex jinħoloq akkordju mużikali. Il-Ministru Bartolo spjega x'impatt se jħalli dan ix-xogħol f'din l-industrija li fl-aħħar żmien ukoll qed jagħti enfasi lil barranin li jiġu jżuruna, speċifikament tal-postijiet reliġjużi u mqades li ngawdu. Hawnhekk qed naraw investiment fin-niċċa tat-turiżmu reliġjuż fejn apparti li ħajgawdu t-turisti iżda ħajgawdu wkoll il-familji Maltinoċi b'mod partikolari dawk li jiffrekwentaw din iż-żona għaliex bekk huma jistgħu wkoll igawdu minn dan l-investiment. Il-proġett tal-Provinċja Franġiskana ta' San Paolo Apostolu ra wkoll iż-żieda tal-4 tiqniepen ġodda li nħadmu minn funderija rinomata Olandiża li wkoll kienet responsabbli minn dik tal-Katedral ta' Notre Dame f'Pariġi u anke l-qampjena Olimpika għall-edizzjoni tal-2012 li kienet saret f'Londra.